Żagħżugħ ta' 22 sena minn Niġerja intbagħat sena ħabs u ngħata multa ta' 3,000 € wara li kkawża uġigħ, dbatija u dwejjaq mingħajr bżonn fuq id-debba frazzett fix-Xewkija f'Għawdex. Il-qorti ordnat li Robert Omo għandu jitkeċċa minn Malta wara li jiskonta s-sentenza tiegħu. U kien tressaq il-qorti akkużat moħqrija tal-annimali u li daħal fi proprjetà ta' ħaddieħor, kif ukoll li offenda l-pudur b'emil li sar f'post pubbliku. Kienu kameras ta' sigurtà fir-razzett li servew bħala prova kruċjali f'dan il-każ, fejn l-akkużat der jidħol fil-proprjetà tal-familja Xwiereb, fejn kien allegat li prova jkollu x'jaqsam mad-debba Katja. Fl-istess filmat, Omo der isawwat lid-debba b'oġġett tiebes, jagħtiha bis-sieq u saħansitra tefala tajer. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Joseph Mifsud Tenniet li atti ta' moħqrija fuq l-annimali mhumiex aċċettabbli. L-avukati li qed jirrappreżentaw lin-negozjanti Jorgen Fenech bħalissa qed ifittxu rimedju fil-qorti wara kummenti li għadda d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi waqt intervista li setgħu ippreġudikaw id-dritt għal preżunzjoni tal-innoċenza ta' Fenech. L-avukat Charles Merċieqa fil-qorti qal li Jason Azzopardi għandu responsabilità doppja biex jissalvagwardja dan il-prinċipju legali. Dan għaliex Jason Azzopardi huwa l-parti ċivili f'isem il-familja Caruana Galizia, filwaqt li fl-istess ħin huwa Shadow Minister tal-Ġustizzja fil-Parlament. Ir-rwol li jirrappreżenta kostitwenza li tista' tiġi influenzata u jaf tkun eliġibbli biex tkun parti minn ġuri li tagħti sentenza fil-konfront ta' Jorgen Fenech. Merċieqa qal li jekk nitilfu l-idea tal-preżunzjoni tal-innoċenza ninsew xi tfisser is-saltna tad-dritt. Mistoqsi minn Merċieqa dwar ix-xandiera fuq ir-radju, Jason Azzopardi ammetta li qal li Jorgen Fenech huwa ħati waqt l-intervista li kellu mal-akkademiku Andrew Azzopardi. Dan filwaqt li l-avukat Teris Komodini Kakija insistiet li ma jeżisti l-ebda preġudizzju u qalet li din l-applikazzjoni għandha tiġi miċħuda. Il-Maġistrat Rachel Montebello mistennija tieħu deċiżjoni dwar dan aktar il-qudiem. Joseph Portelli, għawċi ta' 51 sena, ingħata sentenza ta' sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin, wara li flimkien ma' ħabib tiegħu kien kompliċi fil-ħruq tal-karozza tas-sieħeb il-ġdid tal-ex tfajla tiegħu. Fil-qorti Portelli ammetta l-kompliċità u l-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit semat kif Portelli kien f'relazzjoni mal-ex tfajla tiegħu għal 11-il xahar. Jidher li meta r-relazzjoni tagħhom sfaxxat fix-xejn, ir-raġel fittex li jpatti billi ma' ħabib tiegħu ħaraq il-karozza tas-sieħeb il-ġdid tal-ex tfajla. L-att seħħ fis-sigħat bikrin ta' filgħodu tal-5 ta' Settembru f'Ħal Qormi. L-akkużat kien mixli b'kompliċità li waslet għal danni li teċċedi l-ammont ta' 250 € filwaqt li kien akkużat ukoll li huwa riċediv.